Minkejja li kwalinkwe makkinarju jista' jġarrab sarat, irtuħ konsiderevoli u b'mod konsistenti fil-provvista tal-elettriku ta' dawn l-aħħar jiem jikxef kif ir-roadmap fl-enerġija tal-Partit Laburista fil-Gvern u hemm x'aqaq sew. Dan qalitu Mel Hart eks kelliema tal-Enna Malta f'opinjoni li kitbet fuq il-ġurnal The Times of Malta tal-ġimgħa. B'dak li sqaret l-Enna Malta fil-konferenza tal-aħbarijiet li seħed b'urġenza lejlit l-aħħar tas-sena, Hart qalet li huwa aktar minn ovvju li l-aqwa investiment li sar f'enerġija f'pajjiżna huwa l-interconnector. Dan għaliex huwa bil-qabda aktar effiċjenti u ta' benefiċċju għal Malta li tixtri minn suq liberali Ewropew tal-enerġija permezz ta' interconnectors differenti. L-istess interconnector sar frott il-viżjoni ta' gvern nazzjonalista u fondi tal-Unjoni Ewropea fost kritika tal-Partit Laburista dak iż-żmien fl-oppożizzjoni. Għalhekk wieħed jistaqsi jekk għadx kellna bżonn il-power station tal-elektrogas. Hija qalet li kieku l-gvern Laburista investa fit-tieni interconnector li kien jiswa madwar 100 miljun euro flok il-power station tal-gas għal 9 biljun euro u żamm l-impjanti l-antiki weqfin minn flok ġowż armati ma konniex nispiċċaw f'din is-sitwazzjoni. L-ikbar żball tal-Labor kien li ipprivatizza il-qasam tal-enerġija li Shanghai Electric u l-Elektrogas. B'aktar minn nofs il-ġenerazzjoni tal-enerġija ipprivatizzata l-Enna Malta tilfet kwalinkwe flessibilità li kellha, kemm fix-xogħol ta' kuljum kif ukoll meta jinqata' d-dawl għaliex m'għandix ir-riżorsi immedjati biex tforni lura lill-pajjiż bl-elettriku. Il-ħsara li ġara bl-interconnector dan l-aħħar kixef kif il-gvern Laburista laħaseb fuq il-ġenerazzjoni tal-enerġija fil-passat u wis aktar ma kellu ebda pjant f'enerġija f'dawn is-seba' snin li għaddew, tant li l-pjant ta' emerġenza ħarbilhom minn rashom. Dan hekk kif kellhom fernezija biex jaqlu l-power stations tal-Marsa u parti minn Dellemara l-antika biex jippuppaw sidirhom quddiem il-kameras għar-ritratti u jiksbu erba' voti mid-distrett. Hija temmettejt kif il-pjant tal-enerġija tal-Partit Laburista ma kien xejn aktar minn ħadma f'wiċċ il-poplu Malti sabiex tinbena il-power station tal-gass.